Malta ħadet pożizzjoni b'saħħitha kontra regolamenti ġodda għas-settur ta' trasport tal-merkanzija fejn il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi li trakkijiet li jġorru il-merkanzija jittieħdu lura lejn il-pajjiż li jkunu telqu minnu kull ftit żmien. Dawn il-proposti joħolqu sfidi loġistiċi u aktar spejjeż għal operaturi Maltin filwaqt li jperikolaw il-mezzi ta' trasport li jwasslu bżonnijiet bħal mediċini, ikel u karozzi. F'Dar Malta fi Brussell, il-Ministru Ian Borg laqa' Ministri għat-Trasport ta' 8 pajjiżi Ewropej oħra fejn iddiskuta il-pakkett tal-mobilità. Il-Ministru Borg iddiskuta wkoll ma' membri tal-Kummissjoni Ewropea fosthom ma' Frans Timmermans bilan li dawn ir-regolamenti jiġu annullati. L-argument kontra r-regolamenti ġodda jafas ħafna fuq l-impatt ambjentali li se jkollu regolament partikolari li obbliga operaturi jitrasporta l-vetturi tiegħu lura lejn il-pajjiż kull ftit żmien. Il-Ministri flimkien saħħu li dan ir-regolament ma jimxix mal-European Green Deal u l-għanijiet dwar it-tibdil fil-klima tal-Unjoni Ewropea. Din l-sfida maħniex ser inħalluha għaddejja. Kif ġibu laħaq fil-fatt din issa niddiskutu anke mal-Kummissjoni Ewropea illum fil-laqgħat ukoll mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea, Sur Frans Timmermans, u l-Kummissarju responsabbli mit-trasport, kif ukoll jekk ikun hemm bżonn nikkunsidraw azzjonijiet legali sabiex niżguraw li jkun hemm kompetizzjoni ġusta bejn kulħadd ma jkunx hemm impatt negattiv fuq l-ambjent għax nemmnu li ħadd impatta negattivament l-ambjent u anke nibqgħu nissalvagwardjaw il-prinċipji tas-suq ħieles, is-single market illi huwa wieħed mill-prinċipji fundamentali tal-Unjoni Ewropea. It-8 pajjiżi oħra li naqdu ma' Malta f'dan l-appell huma Ċipru, il-Bulgarija, l-Estonja, l-Ungerija, il-Latvja, il-Litwanja, il-Polonja u r-Rumanija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.